Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-għażla li għandhom in-nies qudiemhom hija waħda. Partit Laburista fil-Gvern li jwettaq dak li wieħed bil-provi u Partit Nazzjonalista li qed iwieħed kollox lil kulħadd bi proposti li fi kliemu għandhom żbalji kbar u costings li ma jagħmlux sens. F'mass meeting fil-Kottonera l-Prim Ministru qal il-Partit Laburista fil-Gvern huwa l-uniku garanzija li toffri serħan il-moħħ u kwalità ta' ħajja aħjar lil kulħadd. Hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar li fil-ġimgħa li ġejja il-Gvern se jiffirma il-kuntratt sabiex Manuel Island u Forti Tinje jingħataw lura għad-gawdija tan-nies. Skont Dr. Abela, il-Partit Nazzjonalista kien qal li Manuel Island ma kienx possibbli illi jingħata lura lin-nies iżda il-Partit Laburista fil-Gvern ser nexlu jwettaq din il-ħolma għall-poplu. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-ekonomija u qal il-Partit Laburista biss għandu kredibilità li jkompli jmexxi lil Malta fid-direzzjoni tajba minkejja l-isfidi internazzjonali. Hawnhekk il-Prim Ministru wieħed li Partit Laburista fil-Gvern huwa l-garanzija li jibqa' jżomm stabbli il-konti tal-enerġija għal familji u negozji kollha. Sostna li Malta hija l-iktar ekonomija b'saħħitha fl-Unjoni Ewropea u li fi kliemu Malta hija l-iktar pajjiż li ħoloq postijiet tax-xogħol ġodda fl-Ewropa. Spjega r-riżultat ekonomija b'saħħitha, il-Partit Laburista ħareġ bi proposti li joqtu żgħażagħ, studenti, tfal, nies single, familji, negozji, self-employed u anki l-pensjonanti. Hawnhekk il-Prim Ministru semma fost oħrajn li fuq l-ewwel 30,000 euro iż-żgħażagħ li bdew jaħdmu full-time se jkunu ħielsa mit-taxxa. Żieda fil-lif tal-maternità u l-paternità, 6 xhur ġodda paternal leave, tnaqqis tal-bolla self-employed u bonus ta' 5,000 euro għal kull wild. Fuq kollox qal il-Prim Ministru, il-Partit Laburista wieħed super bonus ta' 1,000 euro fis-sena bla taxxa għal kull min jaħdem. Ir-rimarka li l-Partit Laburista ma jħaddanx politika ta' dik li sejjaħ bħala tal-irkant imma politika li twieżen lil kulħadd għax l-ekonomija tippermetti u mhux tfajjar illum għax għadha ħadd maraħ. Fjum l-lum il-Prim Ministru tkellem dwar ir-riformi tal-IVF li introduċa l-Partit Laburista fil-Gvern għal waslu biex sallum twildu 1000 tarbija. Hawnhekk il-Prim Ministru refera għal esperjenza li ltaqa' magħha f'Għawdex ta' mara illi saret bis-saħħa tar-riforma illi jagħmel il-Gvern fl-IVF fl-2022. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal il-Partit Laburista għandu triq għat-tela xi r-raba' darba nfila li qed jitlob fiduċja lill-poplu. Wieħed li l-Partit Laburista se jkompli jaħdem sal-aħħar sabiex jikkonvinċi lin-nies li għadhom indeċiżi lil min se jafdaw fit-tnexxija tal-pajjiż fl-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li ġej.